L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Il-kelma li ġiet f'dera lil Iżajija bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalemm. Qed jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa' il fuq mill-għoljiet. Leha qed jiġru l-ġnus kollha. Kottra ta' popli qed jiġu u jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq il-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakobb biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. Il-mulej jagħmel ilħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. U huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanizz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja, dar Ġakobb, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Leha t-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej. Għaxem twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu s-slim għal Ġerusalemm. Ħajkollhom is-slim daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-slim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek, islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna, nixtieq illi jkollok il-ġid. Immorru ferħana f'dar il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas, għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil ta' dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Nejxu kif jixraq bħal binar, mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u lejra. Imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: bħal fi żmien Noe, hekk tkun il-miġġa ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-duluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jiżżewġu sa dakinhar li Noe daħal fl-arka, u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-duluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġġa ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru.
Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-Mulej.